Kollox qed jindika li d-deficit sal-aħħar tas-sena ser jonqos taħt 3%. Saħaq dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt laqa li kellu mal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem. Żied jgħid li jinsab pożittiv li l-miri bi preparazzjoni għal budget 2014 ser jintlaħqu. Priorità oħra qal il-Prim Ministru hi li l-budget ser ikun wieħed mibni fuq il-qafas li fuqu ġie elett dan il-Gvern. Dan ser isir bi pjan u biex jiżdied il-ġid, jiżdiedu l-impjiegi u tiżdied il-parteċipazzjoni fix-xogħol u tneħħija ta' burokrazija żejda. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar li ser jingħataw il-fondi li kienu mweda mingħajr pjan fil-budget tas-sena li għaddiet lis-soċjetà ċivili. Dan huwa possibbli grazzi għal ħidma li saret mill-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli u l-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna. Dwar dawn il-fondi, il-Ministru Helena Dalli qalet li kienu mweda iżda ma tniżlux fil-budget. Iżda issa dawn il-fondi xorta ser jingħataw lill-unions. Helena Dalli qalet li l-membri kollha tas-soċjetà ċivili jaqblu li jkun hemm pjan biex jimxu l qudiem. Il-Ministru Edward Scicluna qal id-dokumenti kollha ta' qabel il-budget kienu ippreżentati lill-Unjoni Ewropea. Dawn l-istess dokumenti li għandhom x'jaqsmu mal-budget ser ikunu ippubblikati fuq il-website tal-Ministeru għall-Finanzi minn nhar it-Tnejn li ġej. Min-naħa tiegħu id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia wera l-apprezzament għas-sens ta' kollaborazzjoni li l-Gvern qed jestendi lejn l-assoċjazzjoni u l-membri tagħha. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għall Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku Edward Zammit Lewis.